Il-ħamis filgħaxija se jittella l-akbar avveniment ta' din il-kampanja elettorali bl-isem ta' Together in Concert fl-MFCC f'Taqali. Permezz ta' dan l-avveniment se tiġi fit-tmiem għall-kampanja elettorali s-saħħa lil Maltin. Għal dan l-avveniment, għatta kumitati lokali tal-Partit Laburista qed jorganizzaw trasport dirett inkluż mill-Gżira u Ċija bix-Xarbanks li jitilqu miċ-Ċirkewwa. L-ispettaklu jibda mis-6 ta' filgħaxija bis-sem tal-orkestra taħt it-tmexxija ta' Maestro Kevin Abela u għatta kantanti u mużiċisti stabiliti. Dan il-kunċert b'xejn se jkun ibbażat fuq mużika li tolqot il-widna ta' kulħadd. Il-qofol tal-attività mbagħad jintlaħaq bid-diskors tal-Prim Ministru u l-mexxej Laburista Robert Abela li mistenni jkompli jwassal l-viżjoni u d-direzzjoni ta' fejn pajjiżna jrid imur kemm fuq il-livell Ewropew u anke fuq il-livell lokali. Minħabba li l-kampanja elettorali trid tispiċċa l-ħamis stess, dan se jkun l-aħħar avveniment qabel il-poplu joħroġ jesprimi l-fema tiegħu is-sibt li ġej fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u għall-Kunsilli Lokali kollha fil-pajjiż.